Il-gvern baqa' ma weġibx ittra li batu numru ta' sidien ta' negozji li jbijaw il-ħwejjeġ fejn l-awtoritajiet qed jibqgħu ifarfru mir-responsabbiltà. Naħatana ma rċivejna xejn, ġifieri l-unika risposta li rċivejt kienet mill-Ministru Silvio Xkembri fejn qal li nitkellem mal-unions, ġifieri li bażikament ġajdin fil-proċess li nagħmluha. Dan qalu l-imprenditur Julian Mikallef illi tkellem tul il-programm NetLive fejn stqar li jixtieq li n-negozji ikunu konsultati biex iħejju irwieħhom għal kull eventwalità li tista' tinqala. Aħna ma konna konsultati dwar xejn, laqqas guidelines ta' ċertu affarijiet li aħna rridu nżommu għas-sigurtà kemm tal-ħaddiema tagħna kemm kif ukoll tal-klijenti tagħna. Ġifieri nixtiequ pjan iktar fit-tul sabiex inkunu preparati f'kull aspett li jista' f'kull eventwalità li ħadd inqalaq. FNetLive din il-ġimgħa tkellem ukoll James Xwiereb li huwa sit ta' negozju tal-ħwejjeġ fejn semma l-isfidi li qed jaffaċċjaw dawn in-negozji. Kontijiet din bħalissa jafsu fuqna ovvjament għax għandna id-dritt li nħallsuhom, imma għandu jkun hemm għajnuna mill-gvern u din hija xi ħaġa li l-gvern irid jikkunsidra malajr. Huwa qal li jeħtieġ li jkun hemm aktar dettall fil-mod kif tingħata l-għajnuna lis-sidien tan-negozji li għalkemm fetħu issa jaffaċċjaw sfidi akbar.